Ma nistax nimmaġinani mingħajr kelb gwida, dan intqal minn Joseph Staffraċ li huwa ċ-chairman tal-Fondazzjoni Klib Gwida ta' Malta waqsam ma' Net News l-esperjenza tiegħu dwar il-kelb gwida illi għandu u xi jfisser għalih. Ċertament kelb gwida għall-persuna li qed dawn hija esperjenza interessanti għaliex permezz tiegħu ikun iktar indipendenti. Toby huwa t-tieni kelb tiegħi, l-ewwel wieħed miet 3 xhur ilu. Ma nistax nimmaġinani ngħix mingħajru nerġa' għaliex bih imur għax-xogħol, imur tal-linja, imur għall-laqgħat, jiġifieri għalina kelb gwida ifisser kwalità ta' ħajja aħjar. Matul il-jum tas-Sibt il-Fondazzjoni Klib Gwida ta' Malta organizzat fundraiser fi Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta sabiex jinġabru aktar flus biex ikun hawn aktar klib gwida għal persuni li huma neqsin mid-dawl. Kelb gwida jiswa madwar 15,000 euro u mhux kulħadd ikun jista' jħallas dan l-ammont. Barra minn hekk kien hemm tinda fejn wieħed seta' jieħu toma ta' jesperjenzaw in-nies li huma neqsin mid-dawl fit-toroq ta' pajjiżna, kif kompla jispjega aktar Malcolm Nawdi li huwa parti minn din il-fondazzjoni. Għamilna avveniment ta' awareness biex nejnu l-nies jirrealizzaw x'jiġifieri tkun bniedem persuna neqsa mid-dawl jew għamja. Hawnhekk għandna 3 tinet. L-ewwel tinda dik it-twila hija dak li ngħidulu experience tunnel, qegħdin inħeġġu n-nies jiġu hawnhekk biex iħossu ma stess jiġifieri tkun persuna nieqsa mid-dawl, jilbsu blindfold u jużaw bastun l-abjad biex jevitaw ostakli li nsibu ta' kuljum fuq il-bankini pal siġġijiet imwejjed u ħafna affarijiet oħra. Wast qar li dan l-eżerċizzju għandu jservi għal aktar għarfien dwar din il-komunità. Intant waqt dan il-fundraiser kien hemm rumanza għal beħ li nkiteb minn persuna li huwa nieqes mid-dawl fejn il-flus se jmorru kollha għal din il-fondazzjoni.